Brian, grazie tale giornata in allum. Jomma ħolt kellimna fuq il-prodott turistiku tal-Lazz Madwaraudex, kelma fuq l-erin, l-lum li xie nitkelmu fuq il-reg diving. Però, qabel ma nitlu għal dan il-sujġett, fil-intervista li kellimna l-ministru, sa' sejtu kol fuq il-prodott ġenerali li nsibu madwar Malta u Għawdex, u kemm xi ħsieb li forsi nkatru x'miegħu. Għax kif taf inti, waħda mill-highlights li nies jiġu Malta, min hu bil-familja, ma jiġix biex jogħdos mek jiena niġi ma' familja u rrid immur diving u l-kumplement tal-familja ma todos, hemm xi ħaġa għalihom. Ma sibix pereżempju daqs stand il-Maldives u l-Baħar l-Aħmar għaliex hemmhekk baħar u ramel. Imma allura nkun kuntent li jiena jkolli l-mara u t-tfal għall-argument jaraw xi ħaġa interessanti. U dik hija xi ħaġa li jsibuha hawnhekk. Huwa għalifa għal dak huwa ħsieb u hemm konsultazzjoni wkoll fuq l-idejat. Fuq il-prodott niġu għall-prodott tad-diving fejtu Rex. Għawdex ma naħsibx li hija l-forte ta' Għawdex fejtlu Shiplex. Naf li hemm li xatt l-aħmar, kisa suka Shiplex wol diri għaw ġo Għawdex. Kuntent bli għaw biss. Aħna Għawdex iż-żewġ Shiplex li hemm Karwela u Comino Land, imbagħad hemm dak li xlendi li pratikament ma qishux bħala Nistgħu ngħaddu ġieli ngħaddu minn ħdejh mod speċjali konna ġimgħa sieħa maestra għalhekk tgħaddi tara propeller imma ma ngħidux li għamilna dive fuq. Le ma nidħlux. Anzi hemm signs biex wieħed ma jidħolx għax huwa perikolus. Tifhem? Dak ġiet ta' taħt. Dak huwa mħassar ma fuq il-lista. Tifhem dak aħna l-aktar tara propellers tiegħu u tibqa' għaddej, imma ġo fih ma nidħlux. Il-Karwela Comino Land? Karwela Comino Land banda l-oħra kienu suċċess kbir. Kultant ngħidu għal ħares ma kienux huma, għax meta jkun ir-riħ maestral ma tantx għandna options fejn nistgħu mmorru. U issa nitħadtu wkoll meta jkun ir-riħ xlokk li ġieli jagħmellek ġimgħa 15 il-xlokk il-beach ikun riħ isfel, ikollok divers li jkunu jixtiequ jiddajvjaw fuq ir-Rex. U aħna Għawdex m'għandniex possibilità fil-kosta tan-nord għalkemm hemm ħafna dives sbieħ. Hemm ħafna caves, hemm ħafna features bħal Double Arch, Cathedral Cave, Billinkers Cave, Raqqa Point, kemm trid hemm sites u kien hemm min ikun jixtieq jiddajvja fuq Rex. Ingliżi l-aktar daw? Ingliżi, Ġermaniżi, b'mod partikolari Ingliżi u Ġermaniżi. Dana aħna għal dik ir-raġuni qegħdin naħdmu biex inniżlu rek ieħor rib mar sal-forni, ġifieri dak li aħna sejħulu Raqqa Point, hemmhekk rib. Ġifieri qegħdin fi stat avanzat tal-applikazzjoni mal-mepa biex inżel vapur ieħor hemmhekk. Dejja titkellmu fuq dak il-petrol boat? Il-petrol boat P33 inkella xi ħaġa akbar, jiġifieri għadna m'aħniex ċerti 100% kif ikun xi ħaġa akbar ikun aħjar peress li hemm daqsxejn fond. Akbar kemm imma nitkellmu għal. Nitħadu ifhem dak il-petrol boat kien wieħed żgħir, kien isejrs bħala xi ħaġa 12-15 meters ma tantx hu ikbar minn daqshekk. Aħna tħattu li kieku jirna xilna nsibu xi ħaġa around 60 meters, 70 meters. Daqs ta' l-xlendir ġifieri. Ix-xlendirek huwa 80 meters, il-karwel huwa 58 meters. Kikun xi ħaġa bejniethom ikun kieku famuż. Għax bekk ir-rek peress li hemmhekk hemm qiegħ ta' 40 metru, jinżel anke 45, ikun jista' jitgawda aħjar, jiġifieri rek żgħir jitla' fuq sa 35 meters pratikament. Ikun rek akbar ikun jista' jitla' anke dawk 25-30 meters. Taqbel ma' ħalli tagħmel rek kbir hemmhekk jew kellha dak it-tip ta' rek dak id-daqs. Jiena għamlu xi ħaġa għalih? Personalment, dak ir-rek żgħir kien biżejjed għax inti kemm inżilt dor dawra mar-rek 5 minutes għax huwa rek żgħir u completed dive inti mbagħad mar-rif li hija daqrib. Kif ikun rek akbar as such, tista' toħloq dive site bih biss, bih waħdu. Qed tifhem jiġifieri inti kieku konna rek kbir mill-banda l-oħra stajt niżildu ferja fejn m'hemm xejn aktar. U inti mort għamilt id-dive madwar dan ir-rek. U l-kosta fejn tajt inti bajjar u forsi tibqa' sejjer ukoll sal-għala kważi kważi dik il-kosta tista' ssib. Mek easy, pereżempju titħaddet daħlet orrot, in-naħa ta' barra ta' daħlet orrot, huwa famuż. Qed tifhem fejn m'hemm xejn aktar u toħloq attrazzjoni u dive kompletament differenti kikolna rek kbir iva. Għaliex le jista' jitniżżel hemmhekk kieku.
Rek zejr mi bandal oħra tantu zejr aħna qedna isma dana tantu zejr ma nistgħux inniżluh għale waħdu għax dan tagħmel sens. Tagħmel 5 minuti u rajtu kollu. Tagħmel sens. Alla dan l-ispiża tad-dajsa biex tagħmel dajsa. Allora dana importanti li jkun jista' miegħu tagħmel dajf sajt oħra, jiġifieri inti għamilt id-dajf madwar ir-rek u inti wara 5 minuti mhux baħt tlajt il fuq għax m'hemmx hija aktar. Il-post fejn ġej għandek Billinghurst Cave, għandek iċ-Ċunija, diġà għandek dajf sajt. Hemm Shrimp Cave ukoll hemmhekk. Fudiri jiena naħgina naqbel miegħ, jiena naqbel li m'għandix għaf fejn għamlu rek kbir hemmhekk, għamlu rek żgħir, toħroġ daqsxejn fuq, iddur dawra, qed f'xi 40 meters plus hemmhekk, u ddullu u ddullura. Jien naħseb kieku kellkom ġibu vera rek kbir, bdek tkellem bejn 50 u 80 meters. Jiena naħseb li tagħmel iżjed sens li nagħmluh x'imkien fuq ir-ramel u toħroġ għalih ddur bih tagħmlu dak it-30 meters. Ekku. Brian, meta nsemmu attrazzjonijiet man-made attractions, għod il mammu il-mil-bniede palma terriq bastiment. Għed naħseb ukoll, forsi nħorġu il-barra mill-idea ta' namlu bastiment. U tħalt daħalli fellus f'moħħi li namlu xi ħaġa bil-konkrit. Naf li l-mepa, per esempio, diġa maxi struttura tal-konkrit barra dragonara, ġabu diri l-mepa stessa applikata tal-konkrit, pero fakt nammilom bloħok tal-konkrit fajtom memmek bit-toqob. Min hija fatt? Nibnu xi ħaġa biċċa biċċa bħalma il-ġgantija, tempju megalitiku taħt dilma. Nsemmuh Atlantis, immaġina bu dir. U nagħmluh imbagħad. F'dawn inħawi ta' bejn ir-reqa u l-qala, forsi fejn hemm l-ankri l-qala mbarra. Ramme 30 meters, ma nafx hemm xi post partikolari. U nibnu, u però x'imkien fejn ġa għandek forsi slope. Fejn għandek is-sikka fuq din is-slope ja. Mbagħad tiġi għar-ramel. Ar-ramel, u ramel jibda minn dawk it-30 meters. Right, u hemmhekk issib Atlantis. Tempju megalitiku, nibnuh bħal ma ġol akwarium l-awra ma x'mhux inti. Għandhom dak it-tip ta' konkrit ġol akwarium. Xi ħaġa magħmula b'dak it-mod u maniera. Mamula biċċa biċċa nagħmluhom fuq platforms tal-konkrit u niżluha biċċa biċċa. U tista' żżid ukoll bodi sena wara sena, tista' iżżid magħha. Idea tajba ħafna hemm, naqbel ħafna magħha, għax apparti li toħloq attrazzjoni ġdida u kif qegħdin ngħidu jibdew morru divers dik li jarifhem bħalissa ma jmur ħadd. Hemmhekk jibdew morru divers, qed toħloq ukoll rif artifiċjali fejn illum hemm post li f'ramel m'hemmx, ħuta allura ma jżomx. Imma qed toħloq daw l-istrutturi, bħal meta niżilt vapur, inti flok niżilt vapur, għamilt struttura, għamilt xi ħaġa differenti, xi ħaġa tipika għawġija, il-ġigantija pereżempju kif qed issemmi inti, u din qed tattira ħut f'dik iż-żona fejn dan it-tip ta' ħut ma jeżistix. Tifhem? Jiġifieri ħut bħal ċerna, bħal għax il-ħuġi. Kemm hekk tagħmel rek, kemm hekk tagħmel strutturi ma tagħmilx differenza. Ma tagħmilx differenza, ma tagħmilx ekku. Naqbel magħha. U taħseb u dak li jkun forsi jkun dejjem xtaqi fit-tex Atlantis, qatt ma saba jiġi jaħdex u jara. Tara xi ħaġa differenti. Forsi jkun setup ta' xi film imbagħad, forsi jkollna il-film industry tiġi hawn u jinna fiżagħ ukoll bħala bħala set televiżiv. Toħlu aktar opportunitajiet. Hemm idea toħra forsi jappa din semmitek Atlantis. Titġik moħħok xi idea toħra fejn nobtuhom ukoll mal-tradizzjoni, mal-leġendi. Ma għawdex fejn istaw. Kabbella ta' San Dimitri. San Dimitri, għalix. Et tiġi f'moħi. Ujla moħi zbidi, no? Dika, jina, jett again. Ija idea zaħira, kappella zaħira, ta' tibnija biċa biċa l-lum. U għandek xi ħaġa, għandek, ma nafx, daw huma idejat li n-nies ikunu l-highlights tiskanta ta', ikunu l-highlights. Jien niftakar pereżempju, iċ-ċirkewwa, dak li jkun jinżillek fejn wasalt. Wasal sal-Madonna, rajt il-Madonna, achievement. Mbagħad marru ċirkewwa għen, fejn wasalt illum, sal-ankra llum dik l-anka tem barra.
għamilt il-rozi għamba, diri għu għacċivu di, pas-pas, id-divers għed jiru għu ċertu livelli. U jiftakru għom daw, għal-volja għaffariet zaħar, u xaħġa vremen pa' Atlantis, tempju megalitiku, ġgantija taħt l-ilma. Kattella l-għandu mitri, jinnnaf, u ma muxiplex imma jett. U ma opportunit anke għal-fotografija, ġifiri, dana toħloq ċerta attrazzjoni li inti ma ssibix kullimkien tkun tipika u għal dik iż-żona u apparti li qed naqqas l-impatt fuq id-dive sites l-oħra, inti kif qegħdin ngħidu qiegħed anke toħloq rif artifiċjali għal ħut. Iż-żid madli hemm. Iż-żid madli hemm. Fil-każ ta' kappella ġa għandna l-Kap San Dimitri hemm iktar mlu ħamlu hemm. Caves ukoll hemm xi ħut. Madina forsi sibu xi post fejn nistgħu. Mux fuq rama li għamlu. Kapella mur darba mur darb tejn, da semmek. Stefan, għati jisaqsi jisma kapella għalix kapella. U jitħol kol fil-leġenda popolari li għanna. Ekku, għanna l-awċin u Maltin kolħat jafal leġenda ta' San Dimitri. Il-baranin anke tibda s-semmi dan il-posta xtajdulu San Dimitri. Imbagħad tispjegalu bil-leġenda u tgħidlu iva mara li għaw il-kappella jħanħdek. U jeftit mura mill-mixja hemmhekk illum. U tara l-kappella li qiegħda hemmhekk. Dik hija xi ħaġa li dejjem naħsib fuqha brajjin ħabbiċċi li qed taqbel magħha dilha wkoll. Xi ħaġa li nixtieq il-mexxija l-qudiem ukoll. Anka mal-Ministru stess hawnhekk u forsi mal-MTA. U forsi ma nibqgħux taraw biss xiprex, u forsi għawdex jkun xi ħaġa xejn differenti. X'taħseb? Idea tajba ħafna. Ninringrazzjak, ħappeċej tqajt miegħek u nerġa' nintaqgħu darba oħra biex nitkellmu dwar il-ħajja fil-baħar, il-ħut. Imma għal darba oħra.